Fi programm fuq ir-radju s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Pawlu Borċ Olivier ftaħar li huwa kellu l-awtorizzazzjoni tal-Prim Ministru biex kellu fil-pussess tiegħu dokument konfidenzjali tal-Kabinett dwar ir-riforma tat-trasport pubbliku li mbagħad xandru fuq it-televiżjoni. L-ewwel nett ħadtu miegħi bl-awtorizzazzjoni tal-Prim Ministru. Inti taf x'qed bl-awtorizzazzjoni tal-Prim Ministru. Dak dokument privileġġjat. Bl-awtorizzazzjoni, issa ngħidlek x'inhu Inti taf x'qed Jiena ħadtu bl-awtorizzazzjoni tal-Prim Ministru. Il-Partit Laburista jgħid li abbażi ta' din id-dikjarazzjoni Lorenz Gonzi għandu jispjega li x'ħass li għandu jawtorizza li dokument mill-iktar sensittiv tal-Gvern jispiċċa fil-pussess ta' Pawlu Borċ Olivier biex dan jagħmel użu minnu b'mod partiġjan. Dokumenti tal-Kabinett isiru pubbliċi wara 30 sena. Għalhekk meta Pawlu Borċ Olivier mar juri fuq televiżjoni dan id-dokument kien qed jikser b'mod sfaċċat ir-regolamenti li jirregolaw dawn l-istess dokumenti. Il-Partit Laburista jgħid li dan l-aġir ikompli jikkonferma kemm iktar ma jgħaddi żmien iktar qed tispiċċa d-distinzjoni bejn gvern u partit. Eżempju ta' dan huwa kif lejliet l-aħħar elezzjoni ġenerali Edgar Gallia Kurmi, l-kap tas-Segretarjat tal-Prim Ministru f'Kastilja, ipprova jgħaddi dokumenti personali fuq individwi lill-ġurnalist Xavier Balzan. Fakkar kif fil-qorti d-Deputat Nazzjonalista David Aġus ippreżenta dokument mediku ta' individwu li qatt ma seta' kien fil-pussess tiegħu u kif l-istess Pawlu Borċ Olivier kien qed jipprova jikseb informazzjoni personali fuq eluf ta' individwi minant il-Ministeri kollha. Il-Partit Laburista jgħid li issa Lorenz Gonzi ma jistax jibqa' sieket u jekk irid ikun denju tal-kariga li jokkupa m'għandux triq oħra ħlief li jispjega dan l-aġir irresponsabbli tiegħu.